celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. Jiena Father David Cilja, ċipriet ta' San Pawl, nawfragu fil-Belt Valletta, inselmilkom u nistieden lilkom il-kol biex titolbu fl-imkien miegħi din l-Ewkaristija. Illum il-Knisja tagħmel il-festa ta' San Ġagbu Apostlu. U tiegħu narfu ħtijiet naħ niċċelebraw tajjeb il-misteri qaddis. Nistqalla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna biħsieb bil-kliem bl-għamil bil-ħallejt mirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob il-Mqazza Marija Dejjem Verġini, l-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti tolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrilna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk u natuk ġieħ, roddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Eben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, inti tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi d-nubit tad-dinja il-qattal tagħna, tqiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti qaddist l-ewwel ħidmiet tal-Apostli tiegħek bil-martirju ta' San Ġagbu. Wettaq wejn il-Knisja tiegħek bl-istqarrija u l-ħarsin tiegħu. Dan ħana ntolbuh b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, it-teżor tagħna qiegħed f'ġaral tal-fuħar, ħalli bekk jidher sewwa li l-kobor ta' din il-qawwa ġej minn Alla u mhux minna. Aħna minn kull imkien ninsabu magħfusin, iżda m'aħniex imgħatnin, imħażbin, iżda m'għandniex qalbna maqtuwa. Ippersegwitati, iżda maħniex abbandonati. Mixħutin mal-art, iżda maħniex meqrudin. F'ġisimna qegħdin dejjem inġorru il-mewt ta' Ġesu, biex f'ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Għax aħna qatt li qegħdin ngħixu
ninsabu dejjem mogħtija għal mewt minħabba f'Ġesu. Biex ukoll il-ħajja ta' Ġesu tkun tidher fil-ġisem tagħna li jmut. U bekk fina taħdem il-mewt, imma fikom taħdem il-ħajja. Imma billi aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi li fuqu hemm miktub emmint u għalhekk tkellimt. Aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna, għax nafu li dak li qajjem lil Mullej Ġesu lilna wkoll għad iqajjimna flimkien ma' Ġesu u jressaqna qudiemu flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għal glorja ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. Min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. Meta l-Mulej reġġa' lura l-imtarfin ta' Sion, konna jisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħk imtela fomna u l-sirna nħajt bajjat ta' ferħ. Min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir fehmilu il-Mulej magħhom, kbir fehmilu il-Mulej magħna u aħna intlejna bil-ferħ. Min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. Biddel Mulej xortina bħal widien ta' Negeb, dawk li jiżraw fi dmuħ jaħsdu bil-ferħ. Min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. U sejjer imur jibki, iġġor iż-żerrija żrieħ, imma u ġej lura jiġi jgħajjad bil-ferħ, bil-qatet f'idejh. Min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. Għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-Mulej. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju imqaddes skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien resqet fuq Ġesu u lied Zebedew flimkien ma' wlieda u xteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid staqsiha u weġbitu ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fis-saltna tiegħek. Imma Ġesu jieġeb u qal, ma tafux x'intom titolbu. Għandkom il-ħila tixorbuh il-kalċi li għandi nixrob jien, għandna qalulu. Il-kalċi tiegħi tixorbuh tas-sew qalilhom. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xelluk tiegħi, din mhix ħaġa tiegħi biex nagħtiha jien, imma għal dawk li għalihom kienet imħejja minn missieri. L-għaxra l-oħra, meta semgħu dan, inkollaw għaż-żewġ taħwa. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom, tafu intom il-kapijiet tan-nazzjonijiet jaħkumu fuqhom u l-kbarat iħaddmu s-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min fostkom irid ikun kbir, għandu jkun il-qaddej tagħkom u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod lil sir ta' kulħadd. Hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-kelma tal-Mulej. Tifħil lilek Kristu. Palissa għaw drawwa sabiħa fost ħafna nies li jagħmlu l-Cammino de Compostella. Nies ta' kull età li jimxu kilometri sħaħ sa ma jaslu fil-katedral ta' San Giacomo de Compostella fi Spanja
fejn u meqjum il-qabar u l-fdalijiet propju ta' San Ġagbu. Jien kelli x-xorti li fil-Jum Internazzjonali taż-Żgħażagħ imsejjaħ mill-mibki San Ġwan Pawlu II f'Awwissu tal-1989 mort f'dan il-katedral. Dan San Ġagbu imwieled Betsajda fil-Galilea. Imsejjaħ mill-bidunet maħuħ Ġwanni u ma' Pietru u Ndri biex minn sajjida ma' missierhom isiru sajjida tal-bnedmin. Fil-Vanġelu insibu dawn tlieta Pietru, Ġagbu u Ġwanni fil-mumenti l-iktar intimi trasfigurazzjoni tat-Tabor u fil-Ġetsemani, żewġ ġrajiet marbuta ma' xulxin. Allura nistgħu ngħidu li dawn kienu x-xhieda tal-misteru tas-salvazzjoni. Għaliex qed ngħid kienu marbuta ma' xulxin it-Tabor u l-Ġetsemani. Għaliex meta il-Mulej ħabbar il-passjoni tiegħu, l-ewwel wieħed Pietru tfixkel u qallu ma jkun qatt li dan iseħħ minn għalik. U l-Mulej biex jurihom xi ftit li s-salib huwa l-glorja tiegħu jgħid illum fil-Vanġelu jinġejd biex nagħti ħajti b'fidwa l-kotra, jieħu lil dawn it-tlieta u jinbidel qudiemhom. Fl-Vanġelu ta' San Luqa jgħid li deru Mosè u Elija jitkellmu fuq il-passjoni tiegħu f'Ġerusalemm. U ma' niżlin il-Mulej jgħidulhom tgħidu xejn il-ħadd sakemm iseħħu dawn il-ġrajja. U fil-Ġetsemani huma jkunu mal-Mulej Ġesu f'dak il-mument fejn il-Mulej qed jitlob il-Missier mhux li rrid jien imma li trid int hemmhekk jista' jkun biet minni dan il-kalċi. Fl-Atti nafu li Ġagbu isir l-ewwel kap tal-Knisja ta' Ġerusalemm. U meta il-lud bdew jaraw li l-insara kienu qed jikbru, xewxu l-Erodi u Erodi beda l-ewwel persekuzzjoni. U għalhekk Ġagbu irċieva l-martirju bil-qtub tar-ras fis-sena 44 ġewwa Ġerusalemm. U meta ra Erodi li din oġbot il-lud, allura kompla bil-persekuzzjoni. Persekuzzjoni li fl-2000 sena ta' Knisja ta' storja għadha preżenti anke illum. San Ġwan Pawlu II kien jgħid li s-seklu 20 reġa' sar is-seklu tal-martirju. U llum stess għandna l-martirju l-abjad fin-naħa tal-punent u għandna l-martirju tad-demm f'partijiet oħra tad-dinja. Martirju l-abjad hu li jekk inti tittgħix ta' nisrani ħatkun diskriminat, ħatkun imwarrab, ħatkun meqjus bħala retrogradu, mhux progressiv u iwarbuk. Il-leħen tiegħek jiġi meqjus bħala xejn. U għalhekk naħseb l-ewwel qari jagħmel kuraġġ lilna l-Knisja li San Pawl jgħid il-teżor tagħna x'inhi l-fidi tagħna fil-Mulej Ġesu qiegħda f'ġaral tal-fuħħar. U jgħid aħna minn kullum kien ninsabu mafussin, imma maħniex matnin. Imħasbin imma maħniex qalbna maqtuha, persegwitati imma maħniex abbandonati, mixħutin mal-art iżda maħniex meqrudin. Għaliex il-misteru tas-salvazzjoni. F'ġisimna qegħdin inġorru l-mewt ta' Ġesu biex f'ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Il-Vanġelu li qrajna minn San Mattew, kapitlu 20, il-versi ta' qabel eżatt, Ġesu għat-tielet darba iħabbar il-passjoni u l-mewt tiegħu u l-qawmien f'Ġerusalemm. Din l-om, ommu li Zebedew, tieħu l-okkażjoni la dan wasal issa biex jidħol fil-glorja tiegħu kif qed jgħid, tieħu l-okkażjoni biex timbotta ż-żewġ ulieda. Tgħidlu nixtieq li dawn iż-żewġ uliedi Ġwanni u Ġagbu ikunu fil-glorja miegħek b'mod privileġġjat. Wieħed in-naħa tal-lemin u l-ieħor in-naħa tax-xelluk. U
U Ġesu jgħidilhom ma tafux x'intom titolbu. U meta raw l-10 l-oħra li daw qed jitolbu privileġġ għalihom, bdiet il-ġlieda tal-poter saħnu għalihom, irrabjaw għalihom. U Ġesu jsejħilhom u jgħidilhom li min irid ikun dixxiplu tiegħu m'għandux jaħseb bil-loġika mundana kif iħobb jgħid Papa Franġisku li nitlu bil-mentalità u l-kultura tal-mondanità kif taħseb id-dinja. Id-dinja taħseb li min qiegħed fil-poter għandu s-saħħa li jista' iwettaq ir-rieda tiegħu u jgħin il-min iridu. Mentri Ġesu jgħid id-dixxiplu irid ikun il-qaddej ta' kulħadd għax il-mgħallem ġie mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi. U għalhekk naraw kemm hu faċli anke aħna dixxipli tal-Mulej Ġesu li nitfixklu fi triq tagħna daw kienu intimi mal-Mulej Ġesu mxew wara triq kollha ma kienu għadhom ma fehmux il-mentalità u l-prezz tad-dixxipolat. Għaliex id-dixxipolat mhuwiex saħħa mhuwiex hekk imma huwa relazzjoni intima mal-Mulej Ġesu u huwa grazzja. U jekk verament nissieħbu mal-Mulej Ġesu anke fil-qadiet tal-aħwa, aħna nifhmu din il-loġika tal-Vanġelu. Ħuti m'hemmx imħabba kbar minn di li wieħed jagħti ħajtu bħal m'għamel l-Apostlu Ġagbu fuq l-eżempju tal-Imgħallem Ġesu. Inġeddu l-fidi tagħna billi nitolbu u ngħidu ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek Mulej. ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek Mulej. Sabiex l-isfijiet bħala suċċessuri tal-Apostli ikunu lesti dejjem biex jagħtu xhieda l-Kristu anke jekk ikollhom jixorbu l-kalċi tal-imrar u tal-mewt nitolbu. ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek Mulej. Sabiex il-mexxejja tal-popli jippromovu l-ugwaljanza aktar mill-ħakma u l-umiltà iżjed mill-qawwa nitolbu. ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek Mulej. Sabiex dawk li jiddedikaw ħajjithom għal qadi tal-morda u l-fqar isibu faraġ fi Kristu li ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi. ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek Mulej. Sabiex aħna l-koll ikollna s-sabar li nistennew bil-fidi l-milja sħiħa tas-saltna ta' Alla nitolbu. ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek Mulej. U Alla li fis-sagrifiċċju ta' ibnek l-Ażiż inti għallimtna mmutu għall-oħrajn biex ikollhom il-ħajja, għati lilna li naqduk b'qalb ġeneruża u li nkunu dejjem imħeġġa biex infaħruk inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħkom kun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej għall-merti tal-passjoni li sofra ibnek biex jisalvana, naddaf l-ispirtu tagħna minn kull teba' u ilqa' sagrifiċċju għażiż li se nofrulek fil-festa ta' San Ġagbu, l-ewwel wieħed fost l-Apostli li xorob il-kalċi tal-martirju kif xorbu Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll.
nerfaw qlubna il-fuq. nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħaj li l-mulej Alla tagħna. Ek sewa u xira. Sewa u xira tassew missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u daġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien nroddulek ħajr. Inti ir-raj ta' dejjem. Ma tħallix weħeda il-Knisja tiegħek. Imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex komplu jreġuha dawk stess li inti qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, Maltajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewit. Għaddis ta' sew inti mulej inti lajn ta' Quddusija għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek siru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal-ħobs rattel ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal. Ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Kol wara li klaħ għal-kalċi, ġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal. Ħudu xorbu minnu l-kol, għaxan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Dem li xxerret għalikum u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet, mlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. ċakontana ntolbu l-Spiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed l-inna li nirdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Ministri u mal-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om ta' Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġagbu, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew ħuti intennu bil-qalb it-talba li għallimna l-mulej Ġesu. Sirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Għatina fit-tieba u fiħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, għal nistennew nittamaw lejna u l-midġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. U li Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, nħallilkom slim, nagħtikom slim tiegħi, la tħares lejn nubietna, żdaqas lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Tjaslimu l-aqda li jintrit fiha, tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi Ġesusi. Ħaruf ta' Alla. Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi d-nub tad-dinja. Ħinin dawk li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej id-doni qaddisa tiegħek, kolna ferħana fil-festa tal-Apostlu San Ġalbu. Għamel li bit-talb tiegħu jidħol dejjem għalina quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru ħuti u għexu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajl lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu
in-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom. Illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla tana isma tal-tana ħlesejna u għafmana. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mid-bidu, saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Maria Santissima, ur li inti omna, għalik isma tal-tana. Ġesu li twilet għalina li tkun bnidem bħal. U Ġesu tiegħi għafrinna nubitna, għalisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwiħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fl il-misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-samak da fl-art. Ħobżna da kuljum għatina l-lum għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejni għammin. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma tal-btana Ġesu l-twiet għalina li tkun li bentijek bħalna. Ġesu tiegħek frina d-nubitna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid inti fis-samak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa tiegħalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, u li inti jomna għalik jisma t-talb tal, dak li twet għalina tkun li bentijek palna. U Ġesu tiegħek frilna d-nubitna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħinjina tiegħek. Konsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tad-dawl meta sina Ġesu ħabbar is-saltna Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid kif is-samak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil-minuħa tiegħalina. La daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, u li inti jomna għalik jisma t-talb tal, dak li twet għalina rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna u Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna ħarisna minn nar tal-infern
u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. B'sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid inti fis-sama għakda fl-art. خبز ta' kuljum atina llum għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa tiegħalina. La daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak bilek inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak perché inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak perché inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak perché inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak perché inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak perché inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak perché inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak perché inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak perché inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santo. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima u inti omna għalik jismat tal-tana, dak li twilet għalina rrid tkun l-Iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek frinna d-nubitna arsna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw li kontemplaw fl-aħħar misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sama għakda fl-art. Ħobza ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa tiegħalina, la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imberk inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birek inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birek inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birek inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birek inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Smalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak birek inti fost in-nisa
Birak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa. Birak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simalik Marija bil-grazzja memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa. Birak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u l-inti jomna li kismat tal-btan. Dak twet għalina tkun mentijak bħalna. Stija frilna d-nubitna ħarisna minn nar tal-infer u l-ġenna l-erwe kollha, speċja minn dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Simalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlew ta' matan. Simalik li kienajtu li xaħna t-trufnati u li teva. Li lek nitnedu aħna nibkunu f'dan il-wit ta' dmu. Ejjammela avukata ta'na dawallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. U lina wara dan it-trufnament il-Ġesu frattimbirek tal-ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li jinti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek kulli titint kif is-semak da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-nubitna palma nafru l-minnuħa tiegħalina. La daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simalik Marija bil-grazzja memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa. Birak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tihom u mulej l-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu bismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna għalina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna għalina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Qazzom Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kawba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-semma. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Ingawdi dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni
nkunu meħlusin mid-dwejaq tissa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-ek Alla fdalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċa tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Giacomo. Itlob għalina. Inti qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Trid tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-loglu rixtaħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.